ċejt angolo ġdid dal-ħodu u excuse the tired face maħem for a change għand il-nas. U ħammur għant il-nanna daqt ċoj l-għu rritmur nishtri. L-affarijiet li għandna bżon biex namlu l-mqaret u biex nanna tamil lasagna u għalli prova l-lum matul il-ġurnata I'm going to be makeup free. Għax nibżon naqra break għax namil concealer kull jum. U persi l-lejla ħerġin sejn il-belt ta' Christmas Eve ħanamil il-makeup il-lejla so. During the day just għamilt naqra imlejt naqra l-eyebrows u ħaniprofa il-maskara l-ġdid li xtrajt il-biraħ. Il-brown mascara. ħanara xiejt, ħanara kif jidru. ħafna nis jgħidu li they bring out the color of the eyes. Nisa naraw għaxina, I mean, għajla xistijaj suwet. So, mux għamlu xie differenza. I mean, l-istess naraħ. Ma nafx, intom x'taħsbu. Jiena qed naraw l-istess bħalli kieku nuża l-iswed. Naħseb l-eyelash tiegħi ma tantx tagħmilhom differenza x'kulur tagħmel peress li huma skuri. So, I don't know. Ma tajjeb bħala maskara jidher. Il-wand. Kif inħobba jien. Bo, l-istess qed naraw. Ma tajjeb bħala maskara u hija forsi kien ħajn li ieħor. ċanġa podġew. ħana men daqxej zidek kaset għax għandi daqxej redness. Wicċi overall u anka kun qed jarani dil-ġimgħa qed jgħid li my skin has improved u li ma għandi ħafna breakouts, which I'm also noticing by the way, probably għaw naqreko fil-bathroom, I'm sorry. U shoutout li Rien, ma nafx tara vlog mis Rien, ma nafx tara vlogs kienet batitli. U għalt li biex nuża dan għal-drajnes. Issajna ġa kont nużaħ dan fis-sajf. U kont ħsibtu li it was breaking me out. Għax kont naqra online li it can congested with the skin. Allura waqft nużaħ, imma mbagħad irrealizzajt li r-retinol kienet jagħmel li hekk. U rġajt dejt nużaħ wara il-parir tagħha u veru wiċċi veru madux dry, veru rajt improvement għax rid literalment kien hemm żmien fejn ma kont nagħmel xejn li f'oil cleanser biex inneħi il-makeup, cleanser u dan għax kelli bżonn il-wiċċi kelli bżonn break mill-actives. Insomma, u ġieli nuża dan. Resilic acid fuq redness tal-ponot u għax it helps calm down inflammation a bit fuq il-ponot ħamar nara fil-meraħ. Tubjani s-soltu ktar fil-axija namlu ma peress l-lum xħambet make-up għet ħanamlu dal-għodu bkoll. Insomma, ħammur nixtri mill-Smart u imbagħad immorru għand in-nanna l-lista milta l-ħaq dal-għodu għad li kondet nistenna l-video jesporta u juploadi għal-ħat għamilt il-lista li tinħalli dil-kamra t-ċarġi għax vera m'għandix bettri u nixtieq nifilmi għand in-nanna. Meħe, issa nurilkom x'insajru nagħmlu l-lasagna u nagħmel l-imqaret jien u l-lejla mbagħad trid niftakar nibda l-fokaċċa għax ovvjament tal-bidu ħamex ħaġa oħra ħanagħmel il-fokaċċa wkoll. By the way, illum tfajt l-aħħar reel tal-għodu qomd tal-għodu neditjaħ fis-sens bdejtu l-biraħ fil-għaxija u ma nofs il-lejla tfija għand in-nas u qbad stfejt. U komplejtu dal-għodu, so tfajt l-ħarril tal-party prep, ġifri jekk għadkom ma rajtuħx mor warawħ. I'm so happy li l-esta dis-series għax veru domt neditja kull video, ta' kittib kienet kolli over 2 hours of footage għal kull ġurnata. U rrit inqassara u I make it fit into a 3-minute bej 2.5 to 3.5 minutes bil-voice over u għek veru ħadu li ħin. Imma jisu ħattu għastarawom għax għalajt ħafna kommenti sbiħu kol fuqom. So I'm glad that chapter is closed. Illum għara nanna rrit neditja l-vlog li rrit jitla l-lum għax għaddi ma bdejx neditja, imma ma naħsibx li ħajkun twil għax il-ħat neħejt il-videos minn fuq l-SD card u ma tanġ għandi footage, so hopefully it won't take too much time. U mbagħad ovvjament da l-aħħar video li ħan editjaw. So ħamur nixtrijena għax veru sarħin u nanna d-nejla ħankunu għemmek kmini u ġodda saw nofs. Għaraħti għalli li għaw, bum, għalli li għaw da ġdid tal-jombu tal-ħani, so ħani prova ħankajjena xaqt li xirawijie. Għaraw naqa biex ġibna pannettone bxej. Spiċċajna, ridna naqdu 100 euro, u kien hemm mommi taħdem l-Smart. U għadli mela mill-xirja, xat li xaba xorb fil-troli. Għadli mill-xirja mela ħanaqdu 100 euro ħadġib li pannettone, għax għammi jekka, if there's a deal, you snatch it. U biex naqqat il-100 euro għaraw kol xtrajt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, min konserva. Xifti minnom mux għalija ta' ġifiri għax għed l-ħanta la konserva maltija l-xi ħbib l-Olanda.
So xi tlieta tiegħi u l-oħrajn kollha ta' il-minħanati. Le, xi tnejn tiegħi actually. There you go. Kienu bid-discounter. Għamilt bargain. Flok 143. Kienu 126. Morru l-żmar tal-konserva cheap. FYI. Jiena ma kienx ħansa. Għax jiena kont ħammurix il-pastizzi, għax li manħu pastizzi. Ġibni l-idel. Issa maħġibi. Issa naqtaħħa. Nejja, kont ħanġib pizza u pastizzi. Naqsmu pizza li jenti, hu pizza jenti. Jew inkella. Ħallu met jagħmel il-bsieti. Tajjar jimlijiem. U le, jiena rrit tintixxiek inti għalik. Issa morru fil-ħadd, għax jiena għadni. Ejja naf, jiena għadni ma nħu pastizz minn April irrealizzajt. Xiex ġelat. Ħadd mur issa wkoll. Mur għandhom inġib il-pizza mbagħad immur il-baron bil-ħalqa. Żgur. Imma fiex jinħajala? Ħaġġabla ma jgħidux. Alright. Miftuħ. Ok, mela l-lum pastizzi ħanieklu. Isma jina pastizzi inti xħatiħu li jen? Pastizzi tal-ricotta, jina tal-pizelli. Mela nannu, wieħed ricotta, wieħed pizelli. Tax-xama għajdlu. Le, jina le. Le, mux normali. Mela, insomma, din għant il-nanna. Ejdlom hello, nanna. Hello. Il-nannu miskin batniħ. Jishtri, għajmur jixtinna l-ġelat minn għant il-barun u l-pastizzi. Minn għant il-cookies u l-pizza he. Li jen l-ispizjara tal-familja diġa għalet l-nanna biex tċekja l-pressjoni għax u għalja u t-istudja. U jienu nanna nibdew bil-lasagna. Nibdew? Faħan nitfaxħal, asna faħan nitfaxħal kamera. ġa wasal. Wasalna mill-pastizzi. Thank you. Il-ġelat, bis. Ġelat xnaj. Il-ġelat tal-barun. Ġelat tal-baron. Kaxxa ġilet tal-baron kitablu. Kaxxa ġelat tal-baron. M'għandix, bit-telefon għax kieku ċempil ma tinżilx. Kew il-maraj. Iwa, għajt il-bajt. Għajt il-maraj. Ma għandix fardal, law, għandix il-fardal. Għadek tibda. Cheers, il-li manħu pastizz minn April. Min April il ma nfassit. Anche per il locale. Il-bolti għaw xtajdu. Bolti għaw xtajdu la dejta l-kuri. Ġiħjali dal-ġiħat. Mike Scambri, professor. Kujta marajta. Popolari. Dak namber, ma fejn. Sorry, hej mela. Skużani, hej, skużani. Bil-kol-kola tajnek. Namel iktar ġifiri. Nibda ġaskam tifresh naqra għek. Imma timlija kollha ġifiri, jena ma nagħmilx ħafna. It-tini lasagna l-esta diġ daqsixe, hand for reference, u għanna diġ ieħor. U din għanħallat il-beċamella li kien baqa mazzazza u nifrizawa x'asħaq naħluha jħassra u nagħmlu xi plattaġin bija. Il-ġimgħa d-dieħla. It-salza fidejn nanna kienet sewwa, imma l-assembly tal-lasagna fidi kienet id-darba. L-ewwel sena li għamilt il-lasagna għal-miliet jiena. Mhux from scratch imma. Wara il-lasagna qasif fil-mjajt, ma għamilt l-ġina tal-imqariet. U issa qed naqta' t-tamal ġaqtajt wieħed ara xajt żewġ pakketti ta' 250 grams nagħmel 9 kilo, għax għamilt 9 kilo tqiq ukoll għamel ġina. U qatt mużajt tamal hekk għall-imqaret jien. Għax it-tamal li nuża l-Olanda nixtrih mit-Turkish supermarket u jkun tamal sħiħ. Mbagħad mbagħad inneħħilu l-adma ta' ġewwa jew żerrija x'inhi jiena. Le, da bla-adma. U inqattaw biċċiet żgħar ma da jiġi blokka. U nanna Mari meta għamlithom bdaw għamlithom qaltli u ġust tqattagħhom żgħar ħafna, però mhux daqshekk
ikkomplikat biex taqtaħħom, iktar għax id-dum biex taqtaħħom żgħar, imma mhumiex ibsin ħafna jew hekk hemm ħsibtu ħajkunu ħafna iktar ibsin. Imma l-imqaret mhux ħansajruhom qabel għax ħanagħmilhom u nsajruhom għada qabel ma nservuhom. Issa llum ġest kemm ħanagħmel il-mili u l-ġina u niffurmhom u hekk u nħallihom fil-friġġ suppost ma jiġrilhom xejn. Issa fil-każ niggooglihom. Ħankompli naqtaħħom. Bdejna daw hawnhekk l-ġina ftaħnija, issa t-teċdejt li ħanimla n-nofs, imbagħad nirwihom hekk għax bagħtet li viewer. Għat li biex nagħmilhom hekk u kienet idea tajba xi jiġu iktar puliti hekk. U mbagħad naqtaħħom. Issa għamiltom hekk. Diħa tkun il-biċċa ta' wara, issa irrid naqtaħħom diagonally. Ejsu madum. Edin fuq kol ma kuġinti sewa. Kuġintek minni. Di! Għedni vlogja! U dan namlit li Kuġintek minni. fil-mak tal-Inter li uffiċjalment huwa ta' Xerile qed noħodula. Najdina wejt għax nannu u familti mal-Inter għal-min ma kienx jaf. Eħew. Tajġilom xil-nis bħal-samar. Għax tal-missija. U ħanieħdu sponġ tal-kinder u vera l-missjon daw l-sponġis tal-kinder ejjen. Ma nsib xej minn hemm. Wara tal-miliet. Zom. Nforżek taħaw. Illegal, ma tistaħiċ hekk. Hello, lura fil-bathroom minn dal-għodu għan irranġa naqra ta' volja not the best angle mill-qiegħ imma qed inlessi għax ħarġin daqta b'nirtu ma nħaq imma bdejt il-makeup għax kien hemm moħħti fix-shower so issa irrid għax by the way mhux ma nħassux bdin ħassa fl-ensweet. Imma ħarġet so irrid inlesti nagħmel il-bronzer u il-blusher u qasna f'nagħmilx naqra eyeshadow għax ħammorru il-belt as I said sorry nof li veru għan flattering angle imma m'għandix fejn nitfakom u veru sarħin diġà x'ħenu is-6:10 u għadna vlogiex minn mindu tlaqna minn għand in-nanna għax ġejta u ma najru tanna u għek xil-erba x'mort rġajt li smart għax rrit nix il-ġelat għax ma ftemnix sew u xsibt li ħajxi tijuwi imma ma xtraħx u ma stax imur sewet ħammurien għax ma sibniex minn fejn. Ridna, ma nafx ġiġ il-bicċa minn vlog miskin nannu qati qot imur għand wieħed sibġiwi u għas kellhom, so kelli mur l-smart. Qed nagħmel makeup veru naġġel għax m'għandix ħin u mhux ħajdi l-aħjar probabbli imma m'hemmx tagħmel għax naħseb qed nagħmel sin għax ma naħsibx li suppost tuża cream blusher jekk qed tuża powder bronzer u ma nafx kemm jaqblu bħala kulur imma hi dak għandna. Jekk tiftakru mill-vlog tas-sena l-oħra u ġifieri mill-vlog miss, aħna għandna tradizzjoni fil-Christmas Eve li m'għandix idea meta bdiet ġifieri imma Christmas Eve immorru il-belt u minn mindu bdejt noħroġ ma' Daniel bdejna nistiednu lill-familja tiegħu wkoll jiġu magħna, allura qed nispiċċaw mmorru magħhom ukoll. Fejn huma l-eyeshadow palettes toħti għax jien hekk ta' meta niġi hawnhekk ma nġib xejn makeup miegħi ċura ġiet nuża il-base tiegħi hekk ma nġib xejn iktar. Sibthom. Issa l-ħaġa hi qasna f'xan inbesel insejt xi ħwejġ ġibt tal-lum jien imma whatever litteralment jiena dejjem l-istess eye makeup nagħmel. Imma da kollu glitters m'għandix naqra neutral palette. Okay, sibt neutral palette Tommy, għax uħti. Ma nistax nifhem kif m'għandix neutral palette. Fejn huma? Għan kol brushes, mhux għaddiju hygiene, imma whatever. Hello, mela, ignore il-lipstick, għamilt il-lipstain tal-jen. U ma nafx hekk xi tidher funny jew le. U qed inħoss li l-iskarf naqra too much għax qed tisħana. Hija, fil-każ ħud inti għax taqbel mal-outfit tiegħek. Ti second bdiet dak il-body temperature tiegħek.
Vera mhux bart. Dall-Olanda. Is-sena kien ħafna iktar bart, imma għajdin il-belt, as you can see, ta' u ħamar nitaqgħu mal-familja ta' Daniel, ħanara jekk batulix, għax ittilhom li wasalna x'aħna wasalna naqra qabel, u ittilhom li ħannistennewhom tritoni. Ma nafx kif inħossni fuq il-lipstick u again għandi ħafna ħmar qed inħoss u ħafna shades differenti għax il-band burgundy u di ħamra. So sa nara forsi nneħħijax tħossniet mill-erħ tad-daħ. Fairyland in all its glory. L-ewwel darba li qed nara s-siġrajn, żomm ma xaw razdaw. L-allu xi ġmiel. Wow, ta' veru, I am impressed. Da bażikament ħajkun repeat tal-vlog ta' lejlit il-miliet tas sena l-oħra, imma hi il-belt fi żmien il-miliet hija l-isbaħ belt, mhux neċessarjament l-isbaħ fl-Ewropa, ma qabdere, fil-sens fej, għazna fej morna, per eżempju, morna Rotterdam. Sabiħa, I mean, okay, imma qasim żejna daqs il-belt, per eżempju, Rotterdam. Avolja hija belt kbira u anka Dejnbos mhux mżejna hekk, per eżempju, u Antwerp ukoll, Antwerp ma kienet tgħid xejn ħdejn il-belt. Apparti Bruġa mbagħad on another level dik ma qablux, imma Antwerp ħdejjaw xejn, il-belt wis. Ara strada stretta. La kumlu sabiħa. Wow. Mandolini. Naqbadna nixorbu. Għedin id-żar. Christmas tree tal-mami u għamilt impromptu sweet platter għax ma ħsibniex għall-ikel għax l-umor per eżempju tant nanna ma ħsibx għall-ikel dawek sottu nagħmel xi ħaġa, imma issa hokk fil-qudiem meta niġu noqogħdu Malta nistidnu n-nies aħna u nagħmlu ġarra Christmas Eve aħna. Daniel by the way għax ħanatu r-rigali qed Christmas vlog tal-mami u we are ready. Ibdi inti. Le inti. Inti għala. Itfuddaw l-imma. Ej inti. Għala jiena, dejjem jiena. Daw minn għandek ġifiri? Le, minn għandi, minn għand nanna Gerrit u minn għand Lian. Mela. I wonder what this is. I wonder. That's from me. Taf imma xinu? Hunger Games. Yes! Flaħar! That's sorry, provide me share Hunger Games, mem's paperback. Provide me share ta' Dan Brown. Kemilli nixtieq. Mem's paperback. Għax għadu maħarix Hunger Games għal. Yes, kemilli nixtieq. U rajt. Ekki joħra sorpresa. Uħti ħat ix-xi intermezzo. Kim joġobni jekli. Posta. Ija. Kemilli. Joġbok. L-Europe kemilli nixtieq. Naf. Ma rajtomx il-vlogs tas-sena l-oħra. Jiex ġembra ħareġ ksib ukoll. Naf, ma mem's paperback. Oh, I wanted this. Thank you. This, I think. She thinks, ta, she thinks. Xinu? Never got the button il-wish list. That's I got an upgrade with tote bags. Zejt nejt Illi nejt il-beġ Oh my god! Thank you! By the way, huh? I wanted this so bad. Illi nejt għan ixtriħu għanna It's nixtriħu. very comfortable. It's waterproof. Alright. Huri xol bieġvi. Jiġila pasta minn barra, ma suppost minn ġewwa ma. Oh, kapu sabi. Thank you, I love you. Mwah. Jina fajt bżon jużin ix-xiri. Kartiera, kallu bżon wahda. Dik jiex għajtek is-sena l-oħra ma dejqitek. Bella, kam jgħamil flus mara kull sana jibidlu. Għax kella l-alarm. U għet joqodu jahlu l-affarijiet. Do you have
Jena xini. Da. Jenna. Le, ma inti. Ma bżajġ ħan xruwilek. Ma bżajġ. Il-vista nistan zommu l-mouse. Għaxin, dil-ġimma meta saqsejtok għal-mouse, bdejt nejt, this is the last time ħan saqsej għal-mouse. Le. Ma dito, bisis. Għandu għadek. Għaxe għandu mouse ti li kinti għaj. Għabdu dongil ma l-computer liħor fin flok għalleb. Naw jaqleb. bisis. Ma komda t-perjon bil-bluetooth u taqleb bil-button. Uri l-kamer, uri l-vlog, urina. Bil-kontra, mek ġeja. U dik kienet moħbija, għax ta' meta wara s-sidġrob dejt nejtirġ noqta t-lenta li ma t-dirx. Kelli nibbukja bagalja li għahi. Thank you. Welcome. Zom, baqa jħor. Għandu Daniel. Sorry. ċaħġa zejla. Nispera mux xilin. Le, biex. Hey, bil-ħa, għalti marraja. I can make it for you. Ej, għaddejt nibżajen. I can Le, make it uxe. Ma di tipo mini chair model, titfaħa fuq id-desk. Thank you. Issa mux tisraqa ta' mux għalik dik. Yeah, nibniri, thanks, Nick. This is a shoe. Iftaħ. Issa ħatkun rickrolled li jenna, taħseb li ju zarbun u ma jkunx zarbun. Okay, da basically il-basket għaw il-xejdura. Il-kaxxa li ġibt inti z-zarbun tijak. Mela, no, it is still a shoe. Għallini, għax ġigard najna l-kannella. Unbat inti l-mami fl-istess ħina t-tila li trit il-blu. Kanċellajt l-order u ordnajt iħor ma l-ewel. U l-posta ma rridux għasmuħunna. Kelli nuqat immur-sija nistenna l-posta li. 15 dam. ħatibda l-istajl ġivir, għasek konvent. Provaħ. Mill-Ejsos. Le, battu għaw. Ma ma rridux ituħunna. Jekku tajjeb jiġik jew zaħir. Għanna sajzi xorta jek Intom mimġiren xintom. Fil-kas profa li jħor. 37 1/3. U ġelili, naħseb ħanżommu jien. Matching! Sabiħ, għara li għabillek tilbsu. Għadida, xena. Mandijina. Le, dan nissan bsu ma ġinsi bil-blu. Mandek jħor, ha. Yay! What's this? So, the problem is that I think you bought... Ma għonġ naf li xajt. Ma xajt. Ma xajt. Xaw sibtom. Gold plated, ta. Yay! And these are smaller. Issa l-oħrajn jek ma jirġbukx tilbishomx, ma dawk it-tnej, ma naħseb jiġu zbieħ jek tilbes anka u ekka. Di tilbes l-istad, minn flok tiġi sabiħa naħseb u koll. Għax l-istad zbieħ u koll, u gold plated dawk. To be honest, consider belt. Għax ma li jett li biex nfittxlek, għatma fittixlek appost. Jaġbuk, għax naf li tom bil-fosos. Daniel, ejjat il-Daniel. Tiwlu, inti. Grazzi mami. ċaħġa zejla. You're welcome. Għallijan, għallijan. Għalli, għat il-dekettalija. Sib-dekettalija jien. Għandi socks, Fazi socks u... Ili jentħobbu mill-fosos. għandi socks biex norqod. Sajdla, thank you, nanna. Mskina. U l-lum, Kienet ħatik xefu naħseb. imma xin date nejt, għaxin sejt li thank you by the way, nanna nsejt. U għed madonna maraj, ma tatix flus immax. Għalt li anka li l-ek ta' tomlok omma kattila li għalt li msomma nafx omlet bijom. Thank you. Mux etnari, emma. Xaw miktub li
Which is body cream. Iftħu. Okay, thank you. Body Mama- lotion, eħe, ġifiri. mama Thank tħobba. you, nannu son. Xammu. Good suggestion from Maria. Iftħu ħafna Suppost suppost. il-fuq għax domna xommu. Ħedwa hija, kollha xammejniju. Thank you. Men inti taf. Le. Dik ukoll hemm storja wara ħdar rigal. Oh my god. Dik NY. Il-bag. Mux kellek żommet abjad. Sajf li ġej. Oh my god, dal-basket. Mela, xajni l wieħed iswed, sewa? Umbat konna miegħek, kont miegħek konnet niddiskutu li jen irridu jixtru la basket. U għet li, rrit nixxi wieħed abjad jien, u jiena li jen għettila xillallu minn. Insomma, meta mort lura f'Novembru, mort imbidlu, u kont tajt il-barka u tixqalajt il-prezz u kollox, u bidlu li anzi. Marjaton kol. Ara, madonna. Għajdulu hello. Hello! Yeah. Ejt hello il-vlog. Għajdulu. Happy Christmas! Għatlek ejt hello il-vlog. Merry Christmas lilkom u l-familja kollha Thank you. Josh, bak. Yes. Jina minna li għaf ġunju għettinna. Dik zom għet iswed. Le, swet għandi. Mbat edna għanda. Insomma, bidlu li, ma nispera jodba. Ejja, den jili mis-sissa. Dak fi għant il-mami. I wonder. Għant il-mami, tada. Thank you. Nasib Zom, le, iftaħ sa tajlek. Mux għaxet intim. Eżad, xajnija qabel. Xajnija qabel. volume 1 nisbaħu. Mbagħad il-mami, mbagħad metettilna nixxi ta' Guardians dejn jitħilla l kemm ħsibt li mhux ħajaħseb fiha. Nismaħa fuq YouTube. Maretta xata ġifiri. Le, minn għanda. Imma inti qed li biex nixxilu waħda. Le, jina għettila xtrilu wahda. U għat li tafx għan nixxilu għat li ta' Guardian. Umbat xie jume wara inti għettila li trida. Mela. Għat li mux għanħalli jixxija imma. Thank you. Naħseb Da, kollu ma trasmissjoni. xieti. Kem xej. Issa dati għaj. I don't feel like it. I'm distressed għal dar rigal. Zarbu ta' Dar sajzi. ċanti bżon sarbona bjad. Biex tarmi tal-Adidas li. Għax tibqas simili tal-Adidas da, provajt insiblek uħed simili. Sajzu. 43. Għax naf li joġbok tal-Adidas. Mela. Mux lalek. Provajt insiblek uħed simili tal-Adidas. Imma puli, tara ħaj. Ġejk jobbi. Mar. Għanna jħor. Sareta. Naħseb għal-bil. Okay, don't worry. Għax bdejt nistress jew ġibt sajzi zar u għol. Imma jek ma joġbok. Bajna 43 soltu. Jena. Imma jek ma joġbok xej li tqox id-dejja. Għax jena biex kollok uħed pulit għax mandekx. Eżempju għal-maċċajna u zimur, fimt? Għafna pulit. Le, komdu. Postman għata qalbu. You're welcome. Jiddevil. U għalfej xajtu da. Nejsa sekund. Paris rabe. Hello, inħoss minna li għal-sena l-oħra l-istess għalaqtu vlog bis bil-qiegħda għawek id-dar imma sari naħseb bid-dawl ma tantx taraw għajnejja sew imma rrid niġi nagħlaq il-vlog hawnhekk u ovvjament nagħlaq vlog miss ukoll għax ma jistax ikun naqbad nagħlaq il-video mingħajr ma nirringrazzjakom. Onestament vera
tal-blieh li jataw min qed jara dal-vlogs issa sal-aħħar sal-24 ġurnata. Ma iva veru kuntenta li dis-sena irnexxieli nagħmel vlogmas kuljum. Is-sena l-oħra minna lija tlift xi 3 ijiem għax ma kienx hemm x'niffilmja u ma kellix ċans neditija. U ħed is-sena b'xi mod jew ieħor irnexxieli avolja vera kont impenjata anke b'affarijiet oħra barra is-social media. So veru grazzi tal-li supportajtuni throughout Diċembru anke qabel ta' ġifieri, imma li kieku ma kellix feedback tajjeb matul dax-xahar ma naħsibx li kont inkun daqshekk motivata li naqbad il-kamera kuljum u li nneditja kuljum. So grazzi ħafna jekk battuli xi messaġġi fuq Instagram jew Facebook jew anke ħallejtu li xi kummenti fuq YouTube u għadhom ma weġibthomx, sorry ħafna, imma tistgħu timmaġinaw kemm kont impenjata dal-aħħar ftit ijiem għax ovvjament kont Malta so xtaqt ingawdi ftit il-familja u ma rridx inkun termet ħin kollu hekk inwieġeb il-messaġġi, imma ħafna minnhom rajthom ta' mhux il-comments għax il-comments speċjalment fuq ir-reels u TikTok u hekk jieħdu naqra ħin, imma xi kultant nidħol niċċekkja il-message requests fuq Instagram u fuq Facebook u naqra xi ftit li veru onestament they warm my heart għax ma nistax nemmen li hawn min tipo qed jibgħat li dat tip ta' messaġġi. Jekk żammejtulkom kumpanija fi żmien qiebes dax-xahar, jiddispjaċini ħafna li għaddejjin minn żmien hekk għax irċevejt ħafna messaġġi hekk. Vera nixtieq li kulħadd ikun jista' jgawdi l-ferħ tal-miliet, imma ovvjament il-ħajja tippreżenta ħafna sfidi, jalla tgħaddu minnhom buċċ il-ġid u jalla sena d-dieħla tkun sena aħjar, if so. U nixtieq nagħlaq il-vlog hawnhekk għax ma nixtieqx intawwal wisq. U nixtieq nagħlaq dal-istaġun u dis-sena wkoll għax ħajkun l-aħħar video li ħanitfa' din is-sena fuq YouTube u naħseb fuq social media in ġenerali għaliex ħanieħu daqsxejn ta' break. Probabbli narakom qisu f'nofs Jannar jew lejl aħħar ta' Jannar issa sa naraw fuq YouTube għall-inqas għax għadni rrid nippjana daqsxejn x'ħan għamel is-sena d-dieħla x'anqas kelli ċans nissettja l-goals għas-sena d-dieħla jew nagħmel il-finance spreadsheet li tafu li nagħmel kull sena. Imma issa dik il-ġimgħa d-dieħla għax this week issa just gawdi l-festi. Tal-aħħar għax irid immur ikompli l-fokaċċa għax qed literalment bħalissa nofsija ta' filgħodu sewwa, teknikament il-miliet diġà u għadni rrid inlesti l-fokaċċa għadha x'morna waslu l-Daniel u xi ħin filgħodu rrid neditja dal-vlog. Uffiċjalment daqshekk closing the Vlogmas season. Nawguralkom miliet tajjeb or at least meta taraw dal-video nispera li kellkom ġurnata veru sabiħa u nawguralkom sena tajba jalla tkun aħjar minn dis-sena, speċjalment jekk kienet sena veru jibsa għalikom u jiena narakom fil-video li jmiss is-sena d-dieħla. Il-lejli tajjeb u grazzi kbira għal darb'oħra, tserx għal like u tagħmlu subscribe u lejli tajjeb. Ciao ciao!